Meta kien qed jindirizza l-laqgħa ġenerali annwali tal-Kumitat Lokali Laburista f'Ħaddingli, d-deputat mexxej Laburista Tony Abela qal il-Partit Laburista qatt ma jaqbel jintilfu l-garanziji soċjali. Qalli wasalna fi stat illi tlifna l-garanzija tal-kura tas-saħħa ta' veru effettiva. Semma l-kjus wara l-operazzjonijiet kruċjali nuqqas ta' mediċini essenzjali jew saħħa primarja fejn ħafna ċentri tas-saħħa ngħalqu. Tony Abela qal l-ewwel sfida tal-Partit Laburista mill-Gvern se tkun dik li jsaħħaħ is-servizzi soċjali u jirranġa s-sitwazzjoni finanzjarja prekarja li se jħalli warajh il-Gvern ta' Lorenz Gonzi. Sa dan it-tant meta kien qed jindirizza l-laqgħa ġenerali annwali f'Santa Luċija, il-President tal-Partit Stefan Zrinzo Azzopardi qal li grazzi għall ħidma mwettqa, il-Partit Laburista qed jibda jilqa' fi ħdanu aktar nies ġodda. Tkellem dwar id-differenza bejn iż-żewġ partiti fejn filwaqt li l-Partit Laburista għandu f'moħħu l-aġenda tal-poplu, il-Partit Nazzjonalista jinsab mitluf u maqtuħ mill-ħajja ta' kuljum. Stefan Zrinzo Azzopardi qal il-poplu jħoss li ħtieġa li jerġa' jkun stmat għaliex fil-preżent it-tmexxija tal-Gvern preżenti qed tinsieħ.